merħba għall-ewwel episodju tal-ewwel staġun ta' MasterChef Malta. Aktar minn 1000 persuna applikaw għal dik li hija konsidrata bħala l-iktar kompetizzjoni diffiċli tat-tisjir. L-applikanti kollha għandhom ħolma waħda, dik li jdawru l-passjoni tagħhom tat-tisjir f'karriera u jieħdu d-dar magħhom it-trofew ta' MasterChef Malta 25,000 euro set borom mingħand Kose Casa, appliances mingħand Crosscraft, pubblikazzjoni ta' ktieb ta' riċetti grazzi għal Media Hut u l-opportunità li biftehim ma' Lifestyle Group parti minn DB Group jiftħu r-restorant tagħhom. Mill-elf applikazzjoni li ġew sottomessi għall-ewwel staġun ta' MasterChef Malta, 40 partecipant għaddew għall-fażi tal-auditions. Fil-fażi tal-auditions il-parteċipanti li jkollhom mill-inqas 2 iva mingħand il-ġurija jingħataw il-fardal il-Greeks li jwassalhom għall-bootcamp. Fejn imbagħad jintgħażlu l-aħħar 12 u jingħataw il-fardal l-abjad li huwa ċ-ċavetta għall-kxina ta' MasterChef. Kollox jinsab lest sabiex il-kontestanti jiltaqgħu għall-ewwel darba mal-membri tal-ġurija tal-ewwel staġun ta' MasterChef Malta.